Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ippreżenta l-warrants li 17 l-avukat u prokuratur legali ġodda wara li dawn urew il-kompetenza tagħhom li jeżerċitaw il-professjoni legali. Waqt li jinawgura lil dawn il-professjonisti legali ġodda, il-Ministru saħaq li kif jixra il-proċess li jwassal għal-loti tal-warrants huwa wieħed distint mill-Ministeru, imma l-Ministeru joffri kull assistenza meħtieġa lil kumitat tal-avukati u prokuraturi legali biex iwettqu l-funzjoni tagħhom u l-proċess ma jdumx iktar milli meħtieġ. Il-Ministru Attard semma l-livell ta' investiment bla preċedent fir-riżorsi umani li qed isir fl-istituzzjonijiet kollha tal-ġustizzja f'pajjiżna. Dan huwa żmien importanti u interessanti fis-settur tal-ġustizzja kif għaddejjin minn proċessi ta' riformi f'diversi oqsma mhux biss fil-kamp kriminali ma' wkoll dak ċivili u tajt rendu kontu ukoll dawn issa l-professjonisti l-ġodda ta' l-ammont ta' tibdiliet li qed isiru u li għandhom iwasslu, jew għandhom l-intenzjoni li jwasslu għal ġustizzja dejjem aktar effettiva u effiċjenti għaċ-ċittadini tagħna. Fost dawn ir-riformi il-Ministru Attard semma li fil-Parlament se jitresqu emendi brabta mal-proċess tal-kompilazzjonijiet u abbozz ta' liġi ieħor li jistabbilixxi l-ħolqien ta' qorti kummerċjali speċjalizzata. Iċ-ċerimonja kienet indirizzata wkoll mill-Prim Imħallef Market Kuti, l-Avukat Cedric Mifsud mill-Kamra tal-Avukati u l-President tal-Kamra tal-Prokuraturi Legali Gerald Bonello.